Eluf ta' Maltin dalgħodu segwew iċ-ċeremonji marbuta mal-ingress solenni li ra lill-Monsinjur Charles Scicluna jieħu f'idejh it-tmun tal-Knisja f'Malta bħala l-Arċisqof il-ġdid ta' pajjiżna. Il-ġurnata ta' Monsinjur Charles Scicluna bdiet bit-tluq mir-residenza tiegħu f'Ħallija, bl-ewwel waqfa tkun fil-Knisja Parrokjali ta' Ħallija, fost xita u riħ u irħiela lejn ir-Rabat fejn hemmhekk bdiet ir-rotta li waslitu sal-Katedral tal-Imdina. L-ewwel waqfa il-Knisja tad-Dominikani. Evidenti l-ferħ fuq wiġġ dawk miġbura li ltaqgħu mal-Arċisqof elett fosthom anzjani li sfidaw il-kesħa u r-rieħ biex jiltaqgħu mal-Arċisqof. Spikka l-fatt li l-Arċisqof vjaġġa b'ġip flok b'karozza lussuża. Aktar follow laqgħu lil Monsinjur Charles Scicluna hekk kif dan kompla bir-rotta lejn il-Knisja ta' San Pawl. Ir-rotta kompliet b'Monsinjur Scicluna jżur il-Knisja ta' Ġiesu u l-Knisja ta' San Mark fir-Rabat qabel wasal l-Imdina biex minn hemm jimxi lejn il-Katedral għal konċelebrazzjoni. Sa dan it-tant mistiedna distinti jistennew il-wasla tal-Arċisqof elett fil-Katedral tal-Imdina. Wara qegħdin taraw is-siġġu tal-Arċisqof fil-fatt minn hawn u ftit ieħor, l-Arċisqof elett Monsinjur Charles Scicluna ħajkun qiegħed jasal fil-Katedral tal-Imdina fejn hawnhekk ħajsir l-ingress solenni. Wara jieħu l-pussess wara li nqara wkoll digriet maħruġ mill-Papa Franġisku. Diversi persuni anke jistennew fil-pjazza tal-Katedral il-wasla ta' Monsinjur Charles Scicluna. Sa fl-aħħar l-Arċisqof elett jasal sabiex jidħol fil-Katedral fejn hemmhekk saret l-aktar ċeremonja importanti tal-ġurnata. Min hawnhekk jidħol fil-Katedral tal-Imdina fejn hemmhekk isir l-ingress solenni u jingħata l-pussess. Bekk l-Arċisqof elett Monsinjur Charles Scicluna jidħol fil-Katedral bħala Arċisqof elett, però joħroġ bħala Arċisqof uffiċjalment ta' Malta bit-tmexxija tal-Knisja f'Malta u Għawdex tiġi uffiċjalment f'idejh. Waqt iċ-ċeremonja nqrat il-bolla tal-Papa Franġisku, bolla li permezz tagħha Monsinjur Scicluna irċieva l-mandat ta' Arċisqof tad-Djoċesi ta' Malta. Ordinis predicatorum tu venerabilis frater. Fit-tmiem iċ-ċeremonja, Monsinjur Charles Scicluna joħroġ mill-Katedral bħala Arċisqof u jagħti l-ewwel kummenti tiegħu. Nirringrazzja l-poplu Malti tas-sapport u nwedu verament li nagħti ħajti għaliha huwa privileġġ. Ferħan ħafna li l-mulej għażilni biex inkun ir-raj ta' dan il-poplu daqshekk twajjeb. Millum Monsinjur Charles Scicluna jieħu f'idejh it-tmun tal-Knisja f'Malta u f'Għawdex.